Il-Kamra tal-Avukati ma kienitx konsultata dwar il-ftuħ tal-qorti il-ġimgħa li ġej. Wara dikjarazzjoni tal-Prim Ministru fuq il-Midja Laburista, Manet News, il-President tal-Kamra tal-Avukati Luis De Gabriele spjega li l-Kamra ilha ġimgħa mistiedna għal laqgħa skedata 2 mal-Ministru Edward Zammit Lewis u mal-ġudikanti. Madankollu saħaq li bl-ebda mod ma kienet għadha infurmata li l-qrati Maltin kienu ser jiftħu il-ġimgħa. Tenna li din kienet aħbar ġdida għal kollox għalihom għax bħal kumplament tal-poplu saru jafu bir-rilaxx imħabbar mill-Prim Ministru minn fuq il-Midja Laburista. Sissa hu miftuħ biss ir-reġistru tal-qorti li ilu miftuħ mill-4 ta' Mejju. Dan kien wassal biex il-Kamra tal-Avukati tressaq proposta dwar il-proċess li għandu jintuża l-fażi transitorja fil-ftuħ tal-qorti. Il-Kamra kienet tal-idea li l-proċess li jmiss issa kellu jkun diskuss fil-laqgħa ta' 2, iżda issa jidher li d-deċiżjoni laħqet ittieħdet u tħabbret mill-Prim Ministru mingħajr l-ebda konsultazzjoni.